Il-Papa Franġisku ta' sorpriża lil kaptan tal-Air Malta hekk kif alla rieda l-istess Papa daħal fil-kabina tal-kontroll tal-ajruplan sabiex isellem tliet kaptani li kienu inkarigati mit-titjira lura lejn Ruma. Il-kaptan Frank Sherrill li nhar il-Ħadd tajjar l-ajruplan bit-titjira tal-Air Malta KM 4282 li ħadet lill-Papa Franġisku lura Ruma irrakkonta ma' News din l-esperjenza ta' darba li hu kellu f'aktar minn 30 sena karriera fl-avjazzjoni. Ma li tela jiena konti fuq is-sit in-naħa l-oħra u malli minna l-ewwel eye contact sellim li kien għadu fuq l-ambulance. U f'daqqa waħda jiena preparat biex ħanistartjaw u naraħ quddiem jew. Mbagħad ħadna ritratt miegħu u mbagħad fl-aħħar reġa' ġie jgħidilna grazzi. Dik is-serenità li għandu, dik id-daħka, taf li huwa jien, għax kien jidher li kien imma jibqa' b'dik id-daħka. Jiena hekk, għadalija ħolma di. Jiġifieri xi mort id-dar dob naħseb fuqha. Il-Papa reġa' għamel l-istess malli spiċċat it-titjira dan kontra l-protokolli tas-soltu. Lużel Kawki, in-flight manager tal-Air Malta, tgħid kif ħabta u sabta ma raġġ lill-Papa f'postu. Indur u nara s-sitt tiegħu vojt. Qatt fejn mar il-Papa. Kien ġol flight deck biex jirringrazzja il-flight crew, minflok il-flight crew ħarġu huma biex isellmulu u daħal fil-flight deck. Wara li ħarġ mill-flight deck, pretendejt li jarġa' jmorru bl-qiegħda. Le, ġie ħdejna fil-crew, dej il-crew fil-geli, jistenna sakemm il-bib jinfetaħ. U dak il-ħin jiena ħassejtni li dejt imma jien għandi l-Papa ma' ġenbi fil-geli, daqshekk viċin tiegħi. Wieħed mill-protokolli ta' meta jsifer Papa u li fuq l-ajruplan iservih biss raġel. Fil-fatt hekk kien sar fi 3 żjarat preċedenti tal-Papa. Darba dal-Papa biddel il-protokoll u allura stajt inservih jiena. U kienet ta' onura lija li nservih. Il-kaptan Sherry saħaq ma' News li qabel it-titjira kien hemm ħafna loġistika x'issir fosthom li jinqalgħu xi siġġijiet mill-ajruplan, l-intern tal-ajruplan jinfired fit-tlieta u titwaħħal l-emblema tal-Papa. Kollha affarijiet li jridu ċ-ċertifikazzjonijiet. Il-kaptan Sherry saħaq li l-akbar żewġ sfidi kienu l-ħin kif ukoll it-temp ikraħ li kien hemm fuq Ruma. Mulejriet li morna u ġejna u ma kellna xejn. Infatti huma meta telaq minn Ruma issif filgħodu kien hemm il-maltemp ġewwa Ruma. Kienet tajba. Dak li pjanajna rnexxielna, konna marbutin li rridu nagħmluha f'xi siegħa u kwart. It-titjira kienet daqsxejn tajt minħabba li kien irid jagħmel press conference ukoll kien għajjin imma għandu l-forza dal-Papa li kompli ma' kulħadd. Tul il-karriera tagħha li waslet biex tispiċċa, Lużel Kawki servit bosta persuni importanti fosthom kapijiet ta' stati differenti. Iżda hija nnotat id-differenza fil-karattru tal-Papa li hu wkoll kap ta' stat apparti li hu kap tal-Knisja Kattolika. Tant kemmu raġel umli, tant jitfa' dik iċ-ċertu. Jikkalmak. Tiskanta, naħseb leċitament kien qabel milli matur il-titjira, għax l-umiltà tiegħu hija kbira ħafna. Huwa raġel li he acknowledges you anke waqt li tkun mixja, jħares lek, jitħaq lek, isellim lek. Alla tħossok aktar komda. Ħafna.